Jibqaw iżommu mistur. Il-kontrat li Robert Abela kellu mal-awtorità tal-ippjanar sa issa għadu mhux ippubblikat dan wara li ġie żvelat li l-Prim Ministru kien jitħallas 28,000 euro fix-xahar u mhux 17,000 euro fix-xahar. Fl-aħħar ħin rġajna għamilna tentattiv b'domandi diretti minn Net News lill-Ministru responsabbli mill-ippjanar Aaron Farrugia, iżda l-darbohra dan baqa ma weġibx. Ħafna minn nies tkellmu 17,000 leqqas jaqalgħu fis-sena, għaseb wara 28,000. Intom xi twieġbu għal dan? Ħatibqa' toħroġ għonqok għall-Prim Ministru li ħa kuntratt massiġ bħal dan? Tiequ insibu l-appoġġ tal-oppożizzjoni biex verament il-pajjiż jimxi lejn il-livell li jmiss. M'intix twieġibni però. Anna, aħna nistgħu insaqsu domandi li rridu. Dwar dan kollu ma weġibx. Għalxiex ma tridux tippubblikaw dan il-kuntratt. Ġibt il-kollega tiegħek. Il-verità hi li meta affrontat bid-domandi tagħna l-Ministru baqa' ma weġibx u għalinna li kien wieġeb darb'oħra. Iva jew le, lest tippubblikhom sempliċi. Lil minn futuru l-passat lest tippubblikhom. Il-poplu Malti jistenna li Ministru. Iva jew le, Il-poplu Malti jistenna li Ministru bħali iħares il-qoddim mhux lura. Analisti politiċi qalu li dan il-kuntratt ta' eluf ta' euro li Abela kien jaqla kull xahar jikkonferma kemm il-Prim Ministru huwa maqtuħ mir-realtà tal-poplu. James Aronellu, Net News.